Min barra l-poeżija, Fra Ġoele huwa magħruf ukoll għall-kitba ta' djarji b'xeħta ta' memoirs. It-tim tagħna ltaqa' ma' Ġoele li kellimna dwar iż-żewġ volumi li ħareġ s'issa. Tħabbat, xtaqtek u n-nar għandu isem. Fi djarju Tħabbat xtaqtek fil-bidu hemm laqa, anzi mhux fil-bidu huwa fit-tmiem, imma bdejt nikteb insemmi lill-persuna li ħallit li nota fis-serratura tal-bib. U hemmhekk talbitni niftaħ il-bibien tal-eremitaġġ pratikament. Ma stajtx niftaħhom għalija għax kienet telqet mingħajr ma ħabtet il-bib, u allura ddeċidejt li nikteb djarju. Tħabbat xtaqtek huwa ktieb miktub mill-eremitaġġ fejn kont ngħix fuq il-muntanja, huwa ktieb li jirrakkonta biex ngħidu hekk il-ġlieda tiegħi mal-misteru ta' Alla, fid-dlam li nsibruħu fih, fis-skiet li nsibruħu fih, fl-elementi tal-kesħa, pereżempju, meta hemm il-borra, fl-għaġġ tiegħi għas-sens tal-ħajja, fid-dlam li nġarrab jiena stess, u dawn l-elementi kollha jagħmlu dan il-ktieb. U il-ktieb minnu nnifsu huwa mistoqsija, huwa tiftixa, però huwa wkoll sejba. Huwa sejba tas-sens tal-imħabba li timla il-qalb. Ir-revelazzjoni fl-aħħar tal-ktieb Tħabbat xtaqtek minn din il-persuna li jiena ma nafx u li ltaqat miegħi tatni biex ngħidu hekk xaq dawl fuq misteru li jiena kont qed nipprova ngħix, imma ma kontx naf li seta' jidher fil-ħarsa tal-għajnejn. Il-ktieb ieħor in-nar għandu isem jibda mix-xewqa li dik il-persuna li dik il-mara li ltqajt magħha fl-aħħar tal-ktieb Tħabbat xtaqtek ħallitli. Hi qaltli fi kliem sempliċi qed imma ħajtek kif kienet, kif wasalt sa hawn. U fin-nar għandu isem jiena ħadd dik il-mistoqsija li baqgħet titturmentani biex ngħidilha u ktibt x'seħħ f'ħajti mill-ewwel snin tiegħi sa dak il-mument li kelli biex ngħidu hekk ir-rivelazzjoni li tat sens lil ħajti. Fil-fatt, huwa diffiċli biex nirrakkonta esperjenza intima jekk inkun jien li qed niddeċiedi li nikteb. Iva, fil-fatt ma nagħmilix. Imma jekk is-sejħa għall-kitba minn ġewwa kif inħossha jien taħkimni, u mbagħad ma tibqax diffiċli għax tkaxkarni magħha. Fi ftit kliem mhux jiena niġri ħannara x'ħanikteb, imma meta l-kitba tiġri warajja u taħkimni. Din hija xi ħaġa li l-istess tħallini konfuż għax sakemm għadni konxju biex ngħidu hekk li se nikteb xi ħaġa, allura naf li ma rridx nikteb ma niktibx. Biss meta lil ma jfur dak jaħkimni u nikteb. U f'dak il-mument ma noqgħodx ngħid jekk hux diffiċli jew faċli għax l-affarijiet jidhru ċari għalija, ċari f'moħħi, ċari fl-emozzjoni tiegħi, ċari fil-ħoss u joħorġu fuq il-karta. Wara dilluvju, l-għalqa ta' qudiemna dejjem issir għadira waħda kbira. Lejn dik l-għadira meta kont iżgħar kont niċċassa fit-tul. Jekk mhux mitriq, kollha tajn minn wara l-ħġieġ tal-kamra tas-sodda tagħhom. Noħroġ fix-xita ma kinux iħalluni. Jien kont inkun nixtieq, imma ma' kull tentattiv u kien jirrabja u hi tibda twerżaq.
Kien joġobni li x-xita xarrabni, twaħħalli xari ma' wiċċi u ħwejġi ma' ġismi. Lilhom dan ma kien joġobhom xejn. Dik l-għadira, meta x-xita kienet tieqaf, kienet issir mera tas-sema. Kienet toġobni aktar mis-sema nnifsu dik l-illużjoni. Kienet illużjoni li jien stajt inkisser b'tefa ta' ġebla. Is-sema ma nista' nilħqu qatt u li nwaddablu jiġi lura lejja. Imma l-għadira le. Dik stajt nilħaqha. L-għalqa għada se terġa' tkun għadira waħda. X'se nara fiha għadni ma nafx. Naf biss li l-illużjoni se terġa' tkun hemm għalija. Ma nafx kemm se jkolli ħeġġa nitfala l-ġebel u fis-sewwa kollu minn mebda ħtieġa ta' tfigħ. Frasi, l-illużjonijiet ilhom imfarka. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.